Il-Linja Nazzjonali tal-Ajru l-Air Malta ppreżentat mandat ta' inibizzjoni fil-konfront tal-Assoċjazzjoni tal-Bdoti Maltin l-ALPA wara elezzjonijiet industrijali ordnati aktar kmieni li waslu biex titjira kellha titħassar. L-Air Malta qalet li din l-azzjoni min-naħa tal-Bdoti waslet biex inkiser il-ftehim kollettiv li hemm iffirmat bejn iż-żewġ naħat. Skont sorsi li għandna jidher li l-Bdoti qed ittiru fuq ajruplan li mhux konformi mal-ftehim kollettiv għax l-ajruplan għandu nuqqas tekniku. Jidher li d-dewmien tal-ġimgħa ma kienx minħabba l-azzjoni tal-piloti imma minħabba il-ħsara teknika. Aktar qabel l-ALPA ordnat li l-Bdoti m'għandhomx itajru l-ajruplan li żdied mal-flotta aktar kmieni din il-ġimgħa. L-Air Malta saħqet li din l-azzjoni mhux biss kienet sproporzjonata u li se tiswa lill-Air Malta tal-anqas 180,000 euro fi spejjeż imma wkoll kienet tmur kontra il-ftehim kollettiv li kien iffirmat fl-aħħar xhur. Skont l-Air Malta l-kwistjoni kollha hija dwar buttuna nieqsa fil-kabina li tħassar konverzazzjonijiet tal-Bdoti wara titjira li tkun marret sew, xi ħaġa li l-Air Malta kienet se tirrimedja. L-Air Malta akkużat lill-ALPA li dawn l-azzjonijiet saru wkoll biex jitħarbtu pjanijiet ta' vaganzi kif tmiem il-ġimgħa li ġejja jista' jkun wieħed twil. Il-linja tal-ajru kkundannat dawn l-azzjonijiet u qalet li se tagħmel minn kollox biex tipproteġi l-interessi tal-passiġġieri tagħha.